Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Majoka Spas, Dacia Malta, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass, Pizza Hut, Ferrara Casa, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Whether for a moment of disconnection, a complete body-mind reset, or a bonding time together, book online stress-free at Mayoka.com. Complimentary spa facilities on every visit. Savor the flavor at Pizza Hut, where our love for pizza meets perfection. Indulge in a variety of pizzas with 3 irresistible crusts. Create your own masterpiece or enjoy the best of both worlds. Visit our website, pizzahut.com.mt or our stores. Kevin Borch? Hello. Kif inti? Jiena all right, grazzi. Int okay? Jiena tajba ħafna, speċjalment ta' winta. Kevin Thank Borch, you. kulħadd jafek, kulħadd. Ara, meta jgħidu Kevin Borch, jiena inti jiżar minni, tajjeb, pero jiena kbirt nafek, tipo l-erbaħt Pop Idol, Sweden Pop Idol. Eżatt. Pero ikolli ngħid li qabel maltqajt miegħek għal dal-podcast ma tantx kont naf dwarek, naf li tkanta, naf li erbaħt Pop Idol Sweden, il-bqija ma tantx kont naf dwarek, jiġifieri llum ħanippruvaw insiru nafuk naqra iktar mill-viċin. Tajjeb. Tajjeb ħafna anzi, minn qalbi. Inti bdejta vera eta żgħira. Fil-fatt ta' 16, 17, inti kont spiċċajt fuq Kalamita. Tajjeb, spiċċajt kanta fuq Kalamita. Inti minn dejjem kont tkanta ek, pensa kont tifel, kont żgħir. Jiena grazzi għal xi teachers minn tiegħi mill-iskola wkoll primarja. Kien ikolli ċans li nkun il-main part f'xi musicals ukoll. Mhux għax kont irrid jew kienu jaraw xi ħaġa fija naħseb jiena li. Jiġri qatt ma fittixt li tkun main part u hekk. Le. Ta' kemm kelli 9 years forsi, kont Oliver f'Oliver Twist, niftakar. Dak kien hemm lukanda, ma nafx tiftakarx illum waqgħet, illum neħħew għall-Ella Pen. Kien jisimha. Hemmhekk konna għamilni. Niftakar x'imkien l-mżida jidhirli. Mela, hemmhekk. Imbagħad as I went along bħal speċi kont nieħu sem fiktar musicals mhux għax rrid tessaġġ għax jiena kont iktar moħni fil-futbol. Imma kienu jtuni main parts, kont isni ninduna waħdi li xi ħaġa fil-vuċi xi ħaġa hemm. Inti kontat li wkoll lill-iskola. Għalfej kontajt iva biex tkanta. Kont nieħu pjaċir meta kien ikollna xi lesson tal-mezz. U nisma' fuq l-speaker, Kevin Borch, please jinsel fil-rehearsal room għax irridu nagħmlu rehearsals tal-musical il-ġdid u jiena ċaw, kont nagħmilhom l-istudent. Iġifieri inti mbagħad minn hemmhekk li ħafna nies għarfu li kellek dan it-talent. Ma kif spiċċajt fuq Kalamita mbagħad? Ara, l-ewwel net jiena ma kontx inqisu bħala talent, jiena kont nagħmlu għax kont nieħu pjaċir. Jiena jogħġbuni dawn l-affarijiet, jiġifieri kont narah bħala xi ħaġa li verament kont nieħu gost ngħaddi l-ħin nagħmel. Spiċċajt essaġġ fuq Kalamita għax kont parti miż-żgħażagħ ta' wara li konna nkunu wara, mhux wara l-kwinti tal-preżentaturi li nċabċbu. Dak kien hemm sejħa dak iż-żmien li tista' tingħaqad ma' dawn iż-żgħażagħ u kont mort u spiċċajt hemmhekk. Nixtieq ngħid li dawn ma kien hemm xi competition. Dak darba minnhom imbagħad kien hemm competition li minn dawn iż-żgħażagħ min jaħseb li għandu xi forma ta' talent. Joħroġ u jagħmel li għandu jagħmel. U kont ikkompetejt ma' żewġ tfajliet. Jiena kantajt u ma' żifnu. Kantajt u erbaħtilhom, sorry sorry, that was the beginning tal-karriera. Kont erbaħt u niftakar il-Maestro Joe Brown dak iż-żmien kellu l-main band ta' Kalamita dak iż-żmien, ta' Kalamita Weekend, għax konna nagħmluh fil-weekend. U kien qal l-missieri qallu jixtieq jifforma parti mill-band tagħna li jieħu sem kull ġimgħa jiġi kanta ma najn id-deriġi Glenn Vell, Olivia Lewis dak iż-żmien. Missieri qal li għatlu li jien mhux ovvja li mmur.
Wow. U minn dak iż-żmien tista' tgħid li dak iż-żmien anke Alfred Zammit kienu urew din it-trust fija li mhux xi ħaġa żgħira, Kalamita kien vera segwit dak iż-żmien. U inti kellek miegħek household names kif naqbad. Mela, jien kont qisni baby ħdejhom, huma rawmuni, fimt, jiena tafal xi ingrat l-iktar ukoll. Għax dak iż-żmien kienu jarawna ħafna nies. U jiena dħalt ġol living room ta' ħafna nies. Mingħajr ma qatt tlaqt minn hemm. Jiġifieri dejjem bqajt fil-living room tan-nies nista' ngħid għax in-nies ishom żammewni fid-djar tagħhom anke sal-lum. Vera. Mhux dejjem nidher fuq television, imma meta noħorġu barra. Kulħadd jarf. Jiena u l-mara Iva ngħidilha ma daw kif jibqgħu jiftakru. Jibqgħu jarfuni hekk bismi. Eħe. Incredibbli. Isek, wieħed minn dawk li qatt mu ħajjinsewk, jiġifieri anke jekk tagħmel 10 snin oħra ma tagħmel xejn, xorta ħajarfuk. Imma inti kont biżel ukoll dak iż-żmien għax kont għadt li kont taħdem tagħlaq il-ħanut, jiġifieri tmur Kont. Imma ġifieri kont biżel. Letteralment jiena kont naħdem ġo ħanut tal-ħwejjeġ fil-għodu. Kont nara għax il-ħanut tal-ħwejjeġ dejjem ikollu siesta. Wara nofsinhar. F'dik is-siesta ta' dawk il-satej jew kemm kien ikollna, kont immur Kalamita nkanta. Miskin meta ma kellix liċenzja d-dadi kien iwassalni. Kien jiġi wassalni Kalamita, immur lura niftaħ il-ħanut, u mbagħad flaxija kont immur. U nkanta dak iż-żmien kienet għadha miftuħa San Pawl Hotel ma' Jason Kassar. Wow. Mela. Jiġifieri kont nagħmilha tal-hotel kont nagħmilha xi 3 darbit fil-ġimgħa. Nista' ngħid li dawn l-affarijiet rawmuni nkun il-persuna tal-lum li kull xi ħaġa li nidħol għaliha napprezza u ngħixha. Mhux irid nagħmel 4 affarijiet f'daqqa u laqqas naf x'inhu jiġri. Jiena dak it-tip. Kevin, inti ta' żgħira ħafna tlift il-mama tiegħek. Jiġifieri kellek 16. Ta' dik l-età huwa faċli ħafna li titlef triqtek li tispiċċa f'post fejn tmur x'imkien per inti kont close ħafna hux mal-mammi. Kont isniddel tagħha. Kont il-ħin kollu nifitta l-mami, nifitta fit-tajjeb. U miskina, il-mami dejjem miskina tnaddaf fil-ħodu affarijiet, kien ikollha moment wara nofsinhar. Kienet tħobb tara daw it-telenovelas Taljani. U dejjem dak il-ħin imur qudiem it-television u qod noqgħod jew nisfnilha jew hekk. Tajt li dal-ħin tiegħi itlaq li minha minn nofs, imma xorta kienet tħobb li. Meta kienet taħdem il-belt, il-mami kont nidħol kuljum fil-summer holidays, kont nidħol kuljum għalija u noħorġu fl-imkien. X'jiġifieri kont tidħol għalija? Kelli summer holidays, kont nidħol bil-mixi l-belt. Noqgħod nistennija tispiċċa x-xogħol, għax kienet taħdem part-time sas-sija ta' wara nofsinhar. U konna msomma. Yes. Kif naqbad ngħidlek? Jien l-mami tlifta żgħir u nixtieq li ħaddieħor japprezza lil-ommu. Hija xi ħaġa li meta titlifa żgħir hekk tkun taf li għandek tapprezza lil-ommok, għax meta mhux il-ommok biss, il-missierek ukoll, meta titlifhom il dawn in-nies tkun taf verament dieqa x'inhi. Titgħallem tgħix biha imma qatt ma titlaqlek minn hemmhekk. Jiena dawwart l-imħabba li għandi lejn ommi xi ħaġa li dejjem ngħid ommi ma tixtieqx tarani bidwejja, ommi tixtieq tarani li I progress. U fil-fatt il-mammi lilkom lilek qatt morietek meta kienet tmur għall-operations. Le, u dik hija xi ħaġa li minnaħa ta' missierri wkoll kienet. Missierri ma rridx qisu li effettwani daqshekk lili. Allura iddeċidew it-tnejn li lili ma jgħidulix, pereżempju kien hemm mument fejn ommi marret tal-operazzjoni minnhom. Dak iż-żmien ma tantx kienu jsiru għaw Malta, kienet marret tal-operazzjoni bħala chemotherapy u affarijiet li kellha tagħmel hawnhekk bażikament imma għamlet ta' Scotland. U kienu qalulna li ħammorru live-in eżin ħammorru noqogħdu għand il-kuġini tiegħi. Allura jiena minn għalija li dawk marru holiday
U jina qed nistenni iġibu li dawn iċ-ċikkulati żgħar li kont iġib mid-duty free tal-airport biex niftehmu. Allura jina fal speċi id-dadi u l-mami qegħdin holiday u ma nafx għalfejn qegħdin hemmhekk. Jina mbagħad sirt naf meta l-mami kellha hekk fl-aħħar mumenti għax bdejt nara l-kambjament f'ommi. U mbagħad id-dadi ddeċida li jiġi għajli. Niftakar fl-aħħar. U kemm wara ħallitna, wara li sir taf? Ma tantx ta' naħseb ftit ġimgħat jew ġranet. Vera xokk. Allu, ħafna. Niftakar li ara il-mami mietet. Bħalissa blokjajt. Jew ġurnata jew fil-birthday tagħha l-mami mietet. Jiena ġurnata qabel il-birthday. Inti għatli fil-birthday tagħha. Fil-birthday mela, skużani għax. Le. Il-mami mietet fil-birthday. U jiena ġurnata qabel, jiena kienu jtuni pocket money d-dadi. Kont fuqhom ġieli noħroġ l-emmula, ma ddeċidejt li għal-birthday tal-mami dak iż-żmien kont tħalt u xtrajtilha soft toy bulldog dan kien kbirek vera sabiħ. Għat nixtieq nixxilha xi ħaġa ġew fija ħass li ommi kellha xi ħaġa, bdejt naraha differenti. U ommi persistiet li l-imħabba li kellha lejja ma tbidlux, ma tbiddilix. Dejjem tannaqni u dejjem naraha tirqa' iktar. U taf li ma tantx nitkellem fuqhom dawn l-affarijiet jien. U imma nħoss li whatever insomma ħanajdhom. U kont inħoss li xi ħaġa qiegħda tiġri, allura iddeċidejt li mur nixtrila dan is-software. Kont tajtu la ġurnata qabel u kienet qalt li ħatorqod bih. U l-għada marret l-isptar u ħallietna. Id-dadi marriċ ovvjament li nidħol u naraħħa fl-aħħar moment għax qalli l-aħjar li jiena Kedi jidbikki. Jien nipreferi nitħaq. Mhux għax naħbi l-emozzjoni tiegħi ta'. Ma naħsibx li trid tarani hekk. Ovvjament, imma d-diqa hija d-diqa. Jiena li kieku kelli inneħħi 10 snin minn ħajti u naraħħa maqar minuta nagħmilha. Fimtni ġifieri. Wow. Anka tal-mara, mbagħad ikollna 10 years differenza jiena. 5 u 5 fil-każ. Ajma. Ma mbagħad laqatni mal-mara tiegħi. Il-mamma? U omma. Jiena l-mammi tiegħi tlifta meta kelli 16. Il-mara tiegħi Marija tilfita l-omma meta kellha 5. Dik għajdli lili. U llum il-ġurnata fil-mara tiegħi 2 ibsin ta'? Le 2 ibsin. Għax meta jkollok 5 ibsa mod ieħor, imma meta jkollok 16 gawdejta 16 sena inti. Ne, mela. Le, l-isbaħ 16 sena ta' ħajti ta' kienu dawk. L-isbaħ 16 sena. U ma neħi xejn mill-mertu ta' dadi ta' miskina dak. U jiena ċerta li l-mamma tiegħek. Ara jiena nemmen ħafna li meta jħalluna xorta qegħdin magħna. Jiena naħseb li ħafna mis-suċċess li għamilt hija li issa jekk hux vera hemm li jibqgħu miegħek jew li jkunu miegħek ma nafx. Imma jiena deep down inħoss li s-saħħa tal-mami u psikoloġikament ukoll nemmen li miegħi għada jien iddeċidejt li l-mami is-saħħa u l-enerġija pożittiva ta' ommi inġorra miegħi. U niftakar is-sabiħ biss tal-mami u dak is-sabiħ għax il-mami qas niftakar li kellha xejn negattiv temmen. Ġifieri inti ħadd ħafna wara l-mama? Jiena ħadd ħafna wara l-mami. Għax hekk inti ħadd ħafna wara d-dadi ta' miskina se tisegwina wkoll id-dadi u nħobbu mess il-missieri għax missieri taf kemm għamel magħna. Imma jien qed ngħid l-istorja tiegħu kull familja għandha tagħha min jafhem barra kemm hemm nies li għaddew mill-istess affarijiet li għaddejt jiena. Jiġifieri kulħadd għandu l-istorja tiegħu. Jiena tiegħi jiġraw ħafna affarijiet li kienu li ġraw verament meta kellhom forsi jiġru meta tajt ar-rigal. Mbagħad sibta bit-teddy bear ġifieri. Dik meta raqdet bih li d-dadi qaltlu ma daħa norqod il-lejla.
Għax mort intijula. Taf li kont insejtom daw l-affarijiet, mux insejt li tajtula. Et nitkelmu fuq għajna u inti et niftakar il-moment. U et niftakar il-moment li jint laqt minn emmek nibki dakinhar. Tlaqt miħdeja. Meta tajtula, jisek kont taf. Temmen int. Kont mux moħħir riħtax ta' 16 kont taf xinu jiġri. Imma meta jiddeċidu li ma tantx jgħidulek, inti tkun isek Joe Mays. Ma tafx. U bl-Ingliż jgħidu hope is last to die. Allura isek ma temmenx dawk l-affarijiet jiġru lil ħadd ieħor. Dawk superheroes għalik il-ġenituri. Dawk qatt ma jġilhom xejn. Mhux hekk. Imma kulħadd għaddemu laħam. Thank you tal-li samt magħna għax ħafna nies qed jarawna ħafna nies għaddew milli għaddejt int u temmen meta ngħidlek kun ta' wenza lihom ukoll. Jien dak li nipprova kif taqbattaj dak li nipprova nwassal minn dak li ngħid li jiena l-inqas hemm barra ngħidilhom li l-ħajja trid tkompli. Issa kif tkompli dik hija mbagħad abtu dak li jkun. Imma kull min ħallina ma jridx li aħna naqgħu ġo ħofra. Mhux hekk. Għax li kieku l-mamma qiegħda hawnhekk kif trid tarak. Ferħan jew imdejja. Ekku. U jiena nu pjaċir li taqsmu min jiġi għaw daw l-ister ma'kom, għax forsi dak li kun jara l-Kevin Borch u jimmaġna u Kevin dak fortunat dejjem jitħaq kellu ħajtu rebaħ imma ma jkunx jaf minn xiex tkun għaddejt inti għat li wara li metet il-mammi kienet u għanet nista' ngħid biex mietet mela ma tistax ngħidlek għalfejn għax nixti inqajjem awareness definitivament għax il-mammi tiegħek mietet skin cancer yes u biex noqogħdu attenti mix-xemx. Ħafna, għax issa ma tantx nisimgħu fuq skin cancer. U jiena wara li mietet il-mami ġejt ħafna aware tagħha eżatt m'hawnx awareness. Ix-xemx ta' Malta. Issa ma teżistix. Ix-xemx speċjalment ta' Malta tagħmel tajjeb ma tagħmel ħażin ukoll jekk inti teżaġera. Jiġifieri irridu noqogħdu attenti. U jien taf xnajt ukoll min jaħdem fix-xemx ukoll. Eżatt. Irid joqgħod attent għax jgħidulek u jiena xogħol fix-xemx ma xorta trid tindilek. Dritt nagħmel naqra esajd biex noqogħdu attenti. Le noqogħdu ftit attenti. Issa l-mammi tiegħek ma kienet ħallik tagħmel xejn. La sajjar. Ekku. Però mbagħad kellek is-sajjar int. U x'kont tagħmel? Lallu. Wara li spiċċajna niftakar il-moment tal-funeral tal-mami kienet xi ħaġa letteralment surreali. Probabbli laqas tiftakar. Hekk, ċpar. Jiena l-funeral tal-mami niftakru li kien hemm ħija ħdejja. Nħarsu lejn xulxin jiena u ħija jien għandi ħija kbir. Għandi ħija 4 snin ikbar minni, Daniel. Nħarsu lejn xulxin u isna qegħdin letteralment ġo xi film ħassejna x'inhu jiġri, ma spjeċi. Kważi mhux anke daħ, imma dak il-ħin. Morna d-dar u niftakar li u d-dadi għalli aħna issa naraw se nagħmlu bħal spieċi għares lejja jgħatlu ġiġifieri da. Għalli il-mami ma dix maħna issa rridu naraw. U niftakar minn dakinhar kienu jiġu ħatrazzijiet ta' jgħinuna d-dar. Imbagħad f'ċerta punt kontattilhom tiġux iktar għax ovvjament il-privatezza ta' dak li jkun minn hawn nsellmilhom tal-familja tiegħi kollha għax vera għenuna kienu. Imma jiena kont trid inħalli wara l-passi tal-mami mbagħad, il-mami kienet issajjar, tnaddaf non-stop u tagħmel verament superhero kienet. U bdejt. Se nsajjar. Jien naf bajda. U letteralment għamilt bajda dal-mikrofon taraħ il-kulur. Dan abjad fej il-bajda li kont nagħmel. Kont taħraq kollox. Naħraq kollox għax jew kif taqbad tajt naljena rasi u xorta kont nikolhom.
Xorta kont nikolhom għax kien jaqbadni l-ġuħ. Xi ħaġa li minn ix-ngħid rigward id-dadi hija li d-dadi għalija huwa l-aqwa missier tad-dinja kollha. Jiġifieri ara ma taħsibx li jiena qed ngħid li spiċċajt waħdi, però id-dadi ma ntieħx tort li ġara. Id-dadi waqt li kienet ħajja l-mami kellu l-problema tal-alkohol, tax-xorb. U niftakar meta kienet ħajja l-mami, id-dadi kien għamel xi 14 years ma jixrobx. U d-dadi kien dejjem jaħdem mis-6 ta' filgħodu sa' 7 ta' flaxija jiġi d-dar miskin u tagħmillu platt spagetti kuljum. Meta konna nkunu rridu noħorġu fil-weekend, id-dadi kien jidħol ix-xogħol fit-3 ta' filgħodu, jiġi fl-10 mejjed ta' filgħodu biex joħodna l-baħar. Biex joħodna l-baħar, u mbagħad miskin jintefa' taħt l-umbrella ta' forsi qed jaqra l-gazzetta u l-gazzetta fuq rasu miskin biex jorqod ftit. Meta mietet il-mami, id-dadi miskin reġa' waqa' li ma ntieħx tort għax jiena ma nafx nagħmel f'dik iċ-ċirkustanza. Allura jiena spiċċajt. Ovvjament jiena għandi ħija kbir u ħija kien arus. Jiġifieri l-ħija laqqas intieħ tort laqqas fiha jiena. Ma rjiex mal-arusa kellu l-ħajja tiegħu dak iż-żmien u jien letteralment spiċċajt id-dar waħdi. U tuħu ħsieb anka bil-papa tiegħek. ċerta momenti kont ninkwita ħafna l-dadi. U kont niprofa nsajjar, niprofa hekk, kont niġi flaxija u iva, kien għaddej minn moment ħażin id-dadi, tant li meta jitla d-dar ma kienx ikun id-dadi li naf jiena, kien ikun missier ieħor. Isma' kulħadd dajjef. Le ma ntieħx tort jiena x'jiena jista' jkun li jiena l-istess nagħmel. U missieri għallimni lili fuq għadi. Għax jista' jkun li forsi ngħaddi minna jiena di, and I turn to him. Anyways, ġara li ġara. Tallimt nikber malajr jiena. Kellek isir adult. Insir adult. Imma fl-ebda ċirkustanza mien ngħid li jiena għamilt xi affarijiet kbar. Mintħellu. Le għax hemm ħafna nies jgħaddu minna di, ġifieri ma rridx ninstemmen barra li jiena xi one-off. Fimt, da hemm ħafna nies li tilfu l-ġenitur u kellhom jgħaddu mill-istess l-affarijiet li għaddejt jiena. Issa l-biċċa xogħol qiegħda hawn. Id-dadi għamel żmien għaddej. Jiena ovvjament ma kontx inkun kuntent li għamelek. Kont imbagħad iltqajt mal-ex tiegħi għaw Malta u meta iddeċidejt li kont sejjer Sweden, kont għatlu lid-dadi għatlu ħares da. Għatlu jiena naħseb sejjer Sweden, għatlu okej għalik, għalli sewa tagħmel. Mort, ħalt fajdil. Għajdinna naqra. Ħalt fajdil. Għajdlix tħalt urbaħ tejja. Le, ma l-axħar ħaġa tad-dadi ħanajlek, imma l-axħar ħaġa tad-dadi. Meta jiena kont fil-final, kont inżilt għall-arrieda. Kont tajtu sorpriża u l-dadi kienet jagħmel programm dak iż-żmien, programm ta' rehab biex niftehmu. Kont għatlu da, jien proud bik, għatlu issa inti għażel jew lilna jew ħatmut. Daqshekk fix-xifer kien id-dadi. U għażel lilna. Illum il-ġurnata d-dadi dar id-dinja bl-ammont ta' flus. Naf ġast flus ħanajlek. Flus li kien jonfoq f'dawk l-affarijiet, mhux għal-flus ta' għas-saħħa, għal-familja, għal-karattru tiegħek jerġa' jiġi kif kont, ġifieri d-dadi għallimni ħafna lili fuq għadik. Issa fuq għajdil. Saqajkom għajjanin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ewan Amrita, il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. Mela. Iltqajt mal-ex mara tiegħek u spiċċajt Sweden. Mbagħad
kif spiċċajt? Spiċċajt fil-nord ta' Sweden fej reindeer. Minus 24 ma nafxat li. Dak darba minnhom konna qed naraw fuq television kien hemm riklam u missiera kien qalli ħares qalli hawn dar-riklam dal-programm dal-competition li hija waħda mill-ikbar kompetizzjonijiet fid-dinja kollha, ovvjament. American Idol li huwa tal-Iżvezja. Għalli trid immorru nikkjujaw. Għatlu, alright, jien immorru, jiena happy go lucky konta, just immur, ma nafx għal xi ġdieħel. Morna, kien hemm ħafna nies jikkjujaw f'minus 24 degrees. Minus 24. Xikun minus 24, għaj, xikun? Ma tantx ikun hemm riħ. Ġifieri jekk tilbessew, just imnieħrek jiġi isu ta' Rudolf, għalhekk Rudolf isemmu ħafna nifnieru. U niftakar tħallna, ma rridux idaħluni mal-ewwel għax mhux ġabu l-iskuża peress li jiena kont Malti. Kulħadd Svediż hemmhekk, jien kont Malti qalu li hawnhekk programm Svediż, ma tistax tidħol li int Malti peress li int Malti. Għattilhom mbagħad kien hemm missier Lex tiegħi qalilhom ħares qalhom Malta però qalet fl-Unjoni Ewropea. Dak iż-żmien eżatt tlajt jiena. U ħaġa ġib l-oħra u tħalt. Ġejt qudiem l-ewwel judges, niftakar insejt x'kienet l-ewwel kanzunetta, whatever. L-ewwel judges kienu jkunu vera amateur judges, kantajt kulħadd hekk u għaddejt. Ġejt qudiem it-tieni judges ta' tlieta. Judges ikollok xi 8 rounds biex tgħaddi. Fimtek. Fl-istess ġurnata ta' Kanta xit minn darbiet, Mela, letteralment. Inti mdorri kontu, min jaf. Jien kont imdorri. Għax inti kont kanta ġol hotels. Mela, kienu għamuni tajja. Dak kienu rehearsals tijak. Kważi. Ma kienet tant xi ħaġa surreali li kont nafxini, naħseb kont inkun eċitat. Jien ma kontx nafxini di, allura kont. U kanta oħra, kanta oħra. U l-oħra, għaddejt. Konti preparajt, kellek Konti preparajt. Kellek il-kabinetti tijak. Eżatt. Xilaf xajna lajta dawk dak izm ħalli. Hot stuff. Hot stuff, dik l-aħħar waħda ta' hot stuff, dik hemm fuq YouTube ukoll. Għajt sejjer, Għajt sejjer sa' 8 waħda. U mbagħad wara daw il-judges qaluli li ħajkolli ninżel Stockholm. Jiġifieri aħna bdejna. Sweden għandek 4 reġjuni, North, South, East, West, jiena fin-Nord. Għażluni mal-parti tan-Nord lili u nżilna kollha Stockholm. Okay. Kollox. Bħala nies. Dat li kienu applied. Kemm kien hemm? 8,000. 8,000 u nżilna ma nafx ġejna xi 100 u xi ħaġa ġo Stockholm. Imbagħad inżilna xi 60. Mbagħad inżilna iktar, sakemm ġejna xi 24. U mbagħad bdejt ninduna, bdejt ngħid dan mhux programm ta' ġipu laħaw. Ta' fejn mbagħad l-aħħar audition kienet. L-aħħar audition kienet fil-venue ta' fejn kien ħajkun il-final ġol Globe il-kbira. U quddiem ma kienx hemm nies u hemmhekk kien hemm fil-final kien hemm minn għalija bej 14 u 16,000 fruħ jarawna fully booked kien. Vojt u fin-nofs il-judges li ħajkunu fil-programm. U kantajt hot stuff dak ismin kont inkanta kalamita. Kont iżeglek. Oġbitom għax għamilta differenti. Għamilta ftit differenti. Imbagħad niftakar għadda ftit ħin, sejħulna il-judges, għalulna dan il-golden ticket taf x'inhu għalli dal-golden ticket għalik għax ħadd sem fil-programm. U ġejt ma l-aħħar 16. Bdejna l-programmi fuq it-television, jiġifieri da isekettajt Amici tal-Italja, isekettajt jien naf daw Kbir, programm kbir. Programm kbir. Ikbar mill-li ħsibt, actually. Jarawh miljuni, probably. Kienu jarawh xi 2.5 million kull show. Mhux hekk. Kull show, live. Mela ġejna l-ewwel 16, l-ewwel programm inqalgħu xi 4 jew 5 mbagħad le. Ġejna 12 u mbagħad 12 il-ġimgħa sakemm kien hemm il-winner. Eżatt. U f'dawn it-12 il-ġimgħa jiena qatt ma kont hanging loose, jiġifieri qatt ma n-nies qatt ma ġejt ma tal-aħħar u jrid isalvak xi ħadd jew hekk. Le. U dak iż-żmien kont tgħix ġo hotel, jiġifieri l-bot mill-ex mara u kollox Mela. U kont ċelebrità. Qed ngħidlek laqqas jien stess ma kont naf x'inhu jiġri.
Jina kontet naħseb li dan show ħanamluħ daqsek, imma ġo l-Skandinavja kulħadd tisegwih. U niftakar fil-reception kull darba li kont ninżel biex nieħu kafe, per eżempju, kien ikun hemm biex vera taħsibni li kien ikun hemm iktar minn xi 70 jew mitruħ mar-reception ma kienux idaħluhom. Iħabtu mal-ħeġġieġ tal-lukanda, sejrin hekk, bum bum, Kevin. Mhux neżaġġera, men, mhux biċċajt. Nemnek jien. Għax tinstema vera tinstema. It's wow. U jibku. U dak, U inti tħobb rasek. Jien bħal speċi Kevin mill-Furjana. Jgħad Stockholm, kelli ngħix 12 ġimgħa ġo l-istess lukanda. Ġo l-istess kamra tal-lukanda, tant li fil-miliet iddekorajt il-kamra tiegħi tal-lukanda l-miliet. Li tiġi qisha ftit homely ju. Prison like. Prison in fame. Ħabs famuża. Tiġi. Golden cage ġejdu dik. Imma esperjenza. L-esperjenza sabiħa, mbagħad wara li fetħitlek. Fetħit li. Mhux il-bibin beraħ għal opportunitajiet oħra. Imma ġifieri jekk meta wasalt il-final għadditlek bil-sib ħanerbaħ jien. Ija Iva. Fl-aħħar ftit, kont ċempilt l-nanna tiegħi li kont close magħha. Kienet qed teskala, tant kienet qed teskala anke l-pressure fuqi li kulħadd ġej fuqi. Kont għattila ma nafx nistax nagħmilha tagħdi għax qed inħoss ikbar minni din l-esperjenza. U l-oħra l-nanna qalt li isma' minni ibni, qalt li dawn l-affarijiet ma jiġrux lil kulħadd. Għalt li. Wajzen għana. Għalt li ħares, għalt li ejxa, għalt li jina miegħek u niftakar mbagħad. Di sabiħa. Kien hemm il-Divo tiftakarhom il-grupp il-Divo. Kien hemm grupp jismu il-Divo. Bħal Volo, bħal. Imma dak iż-żmien kienu vera famużi. U ġew biex jippromowtjaw l-album tagħhom ġo l-final magħna, ġo l-programm magħna x'kenna lil Leona Lewis, kien hemm Westlife, insomma. Wow. Ejva. Imma dakinhar kien hemm il-Divo, daw kienu mega popolari u bħal speċi kienu daħlu fil-kamra tiegħi fid-dressing room, qalu li Kevin Bori, jiena jgħidu li bl-Svediż mhux Borch, Bori. Kevin Bori, good luck, għattilhom sorry, għattilhom tistgħu tistennewni barra lil daw il-mega artist, għattilhom għax irid inċempel id-dadi. Ma konx taf minn huma. Mhux ma konx kont naf jidru, imma dak il-ħin tant trid tinkellem id-dadi qabel nitlu on stage fil-final u d-dadi kien irranġa. U meta rranġa dadi kien super proud jgħid il-kulħadd li kien hemm ukoll il-gazzetti kbar ta' Sweden kienu niżlu Malta jiffilmjaw lill-familja tiegħi waqt li qed jaraw il-final ta' Idol ġo lukanda u Malta mela ħajaraw eżattament ir-reaction tagħhom. Kont ċempilt id-dadi għalli mur Liljon għalli dejjem hekk jgħidli. Għalli mur urihom. Niftakar ħriġt. L-ewwel meta kont ħriġt kien hemm 16,000 ruħ qudiemi u nara żewġ tibnadar Maltin kbar. Għaddaw minn fejn ġew. Għax inti bħala artist tibda tara kollox. Imma ovvjament il-performance tiegħek l-ewwel ħaġa, imma tibda tara kollox. Għaddaw kilġiex tibnadar Maltin minn fejn u mhux żgħar ta' kbarek tħossok proud. Tħossok proud ħafna li pajjiż żgħir bħal tagħna xorta jirnexxielna nidru hemmhekk. U għamilta. Warbaħt. U ftaħt bibien. Wow, il-bibien li jirnexxieli niftaħ. Il-ewwel dejjem tibqa' inti ta' jiena dejjem. Feet on the ground. Deqa ngħidha jien. Imma għalfejn għandi ninbidel jekk il-karattru tiegħi huwa hekk. Bla sens jekk ninbidel għax anke jiena ħanħoss nistramp. Mhux kulħadd jirraġuna bħalek, ta' ġifieri. Ma rridx inħoss nistramp. Tibqa' umli. Huwa valur. Li inti tibqa' bil-karattru tiegħek ħatiħu pjaċir along the way. Li inti ħatibqa' inti, jekk inti tinbidel għal xi ħadd ieħor jew minn għalik li għax jitlaqlek għal rasek. Sinjal li you're not meant to do that. Naħseb jien naf.
Jina kif jintajk. Ma tantx. Wara Pop Idol. Wara Pop Idol kien hemm waħda mill-judges għax jiena l-judges tiegħi ħadmu mal-krem della krem tal-mużika globali, bażikament. Wara Idol kont lajt Los Angeles l-ewwel ħaġa li għamilt biex niffilmja l-ewwel music video tiegħi. U kont attant wieħed mill-likens tas-songwriting li huwa Desmond Child. Insuppost kelli ninżel lura ma bqajt għandu. Allura letteralment kien ikollna sessions kontinwi ta' songwriting tanħadni taħt il-kappa tiegħu, ġifieri qed ngħid Desmond Child u għall-bniedem li sab il-Bon Jovi, Aerosmith, Ricky Martin għamlilhom is-songs bħal Livin La Vida Loca, kollha dawk is-songs għandek dik il-mekka ta' songwriting Persuna li ħadni taħt il-kappa tiegħu. Letteralment il-villa tiegħu ifhimni fiha daqs. Nista' nimmaġina. Daqs ħafna fiha. U letteralment dejjem inħossni x-xurtijat li ġraw li daw l-affarijiet u mbagħad meta rġajt inżilt Stockholm. Stajt mbagħad nibda nikteb u nipproduċi jiena. Stajt nieħu dak il-ftit li tallimt. U nagħmel daw l-affarijiet kollha, però qabel ġraw ħafna affarijiet. Pereżempju, waħda mill-judges li għenitni kienet tatni dak iż-żmien kien popolari High School Musical. U kienu bidlu lill-artist prinċipali u daħlu lili qisu l-West End ta' Stockholm biex niftehmu ta' Sweden. U niftakar l-ewwel darba li mort biex nara dan x'inhu. Kienu tawni l-iskript, għattejja, t-istrinja kemmu sabiħ dajn, għat namlu. Tani l-iskript u kien kollu bl-Svediż. U dik kien sejt lajlek tal-Svediż, għax jiena ma konx naf kelma. Ma konx naf kelma, però bdejt istudjaħ. Jiena studjajtu l-Svediż tal-limtu waqt il-programm ta' television taf kemm kont inħawat. U nħawat, per eżempju, il-prezenter jgħid li xi ħaġa u nirrispondi xi ħaġa letteralment bil-kontra u m'għandix taqsam. U nisma' nisiet u ngħidu hija dawk qed jiggustawni, mu ngħidlu jien naqas jien stess ma kont naf xi ngħid. Immerbaħt. Biex ħaġa tajba naħsebat. Along the way, jekk toqgħod tinnota anka fuq l-episodes li hemm irrekordjati, l-Svediż tiegħi dejjem għamel progress. Let's go. Jiġifieri dik kienet il-programm fih innifsu kien il-progress tiegħi fl-Svediż li llum nitkellmu isu l-Malti. Tant li anka bih naħseb ġieli. Għax kuljum jiena nitkellem mal-kollegi tiegħi li huma Svediżi. Ovvjament jiena x-xogħol tiegħi huwa kontinju ġol l-Iżvezja għalkemm noqgħod hawnhekk bħalissa. Però iva nfetħuli ħafna bibien fejn jidħol touring ta' kunċerti. Għax kont qed tajt fuq il-musical meta tawk l-iskript kien bl-Iżvediż. Kien bl-Iżvediż. U dom sentej tagħmlu dak il-musical. Mela. Għamilna sentejn għamluh. Mhux dik xi ħaġa li għaw Malta nkun nixtieq li nagħmel meta nagħmel musical, nkun nixtieq jdum iktar. Għax pereżempju meta għamilni ħbar għamilna sentej, letteralment għamilna season ta' sena nagħmluh ġo Stockholm. U mbagħad dorna l-Iskandinavja kollha bih. U niftakar dan il-musical kien letteralment fuq il-basketball u teenage years u romantiċiżmu affarijiet. Biex nitgħallem il-basketball kienu ġabu li plejer Amerikan mill-Clippers, mill-NBA tal-Amerika biex jallimni. U kien għax da. Kien għamel għasnaf kemm kien għamel xi 3 xhur għamel is-sajf sħiħ hawnhekk biex jallimni. U to shoot a hoop. To shoot, le nagħmel it-tricks, nagħmel il-push-ups fuq il-basketball. Taf tagħmel it-tricks inti u bil-ħaq. Kont naf. Ġibu li l-basketball, please. Rajtu wiċċi. Kont naf nagħmelhom. Fil-fatt hemm clips tiegħi u kien hemm ħafna choreographies bil-ballun. U kulħadd trid jagħmel l-istess ħaġa bil-ballun, jekk għandawruh il-ballun, titniżżel id-subaj. Kulħadd l-istess. Wow. Ġieli ta' kien hemm ġifieri drabbi fejn il-ballun spiċċa faċċata. Ups. Ejja, u vera. Imma biex ta' Memorji sbieħ ħafna. Imbagħad it-turjaj tagħmel xi 600 kunċert mal-Iskandinavja kollha pereżempju. 600 kunċert. Biex namel promotion fuq l-album konna mmorru ġo shopping centers. Kienu letteralment. U shopping centers emmek ikunu xi $5. Gbar. Gbar. Allora kont nidħol ġo shopping center, kienu jkunu jafu li ħajkun hemm jiena, kienu jkun hemm ovvjament il-banners u affarijiet tiegħi. Nies imballat bin-nies
kelli kien ikolli xi 4 securities miegħi ara vera ma rixaj come across li jiena xi data. Imma daw affarijiet vera bis-sens, Kien ikolli 4 securities. Biex nidħol fuq il-palk kienu iġorruni hekk, rasi l-isfel. U n-nies jaqbdu li t-t-shirt, iqattaw minnhom u hekk. U securities intorajt, jien vera kont nieħu baż, vera kont nieħu gost jien, kont ngħidulhom nerġgħu nagħmluha. Kont ngħidulhom aħer konna żewġ t-shirts ħalli nerġa' nagħmilha. Għax kont inħossni isni letteralment daw il-kbar. Celebrity ftit żgħira ta' fej il-kbar net, jiġifieri. Imma I tasted it dik il-ħaġa u dak il-ħaġa li tara jaħasra tfal ta' kull età mhux jidolizzawk, ma you are their role model. Rejn dejjem provajt dejjem naddi messaġġ sabiħ anka l-tfal u l-fimt li l-kull kien isegwini. Allura dik hija esperjenza sabiħa, U daqskemm kelli esperjenzi. Kelli ħafna esperjenzi sbieħa. Inkredibbli. Illum il-ġurnata forsi ftit jafu x'tagħmel illum il-ġurnata, inti illum il-ġurnata. Għajdilna nara x'tagħmel. Ara jiena Malta. Ovvjament in-nies jafuni kantant li għandi l-band, inħobb ovvjament nagħmel entertainment, tiġijiet u affarijiet, ġifieri dawk verament nieħu pjaċir nagħmilhom letteralment. Però jiena wkoll nikteb u nipproduċi, ġifieri nikteb il-mużika u kliem u nipproduċi il-mużika mat-tim tiegħi li llum il-ġurnata nħossni x-xurtijat li nsejħilha l-kumpanija tiegħi ġo l-Iżvezja għal artisti li hija daqsxejn strambadi Ġappuniżi l-iktar fl-Asja. Jiġifieri apparti milli nikteb u nipproduċi għal artisti Ġappuniżi nagħmel sigli ta' cartoons, nagħmel scores ta' films u apparti li għandna l-studios ġewwa l-Iżvezja nista' ngħid li għandi 6 actually kważi 7. Iffirmati miegħi 7 producers iffirmati miegħi mal-kumpanija tiegħi biex naħdmu għal dawn l-artisti. Nħossni vera x-xurtijat meltaġ. Jiġifieri inti tikteb bl-Ingliż? Jien nikteb u nirrekordja bil-vuċi tiegħi ħalli jkunu jafu ovvjament il-melody line tagħha it-top line jgħidu. Mbagħad huma jagħmluha jaqilbuha? Huma jaqilbuha bil-Ġappuniż. Mbagħad huma jaqilbuha bil-Ġappuniż. Mela, issa ejja nitkellmu naqra. Il-Ġappun hija huwa pajjiż enormi. Meta tngħidlek tidħol li song ġol Ġappun. Kemm ikun hemm li tefgħu song biex forsi tintażel? Ġieli jkun hemm iktar minn xi 12,000. Wow. Ġieli jkun hemm ħafna ta'. Għax ikun hemm globalment, ikun hemm. Kulħadd jitfa' tender. Eżatt, ikun hemm il-kuntatti kollha ikun hemm il-kuntatti kollha globali tal-publishing company l-kbira. Il-bands u l-artisti. Ejja niftehmu hekk ara. Huma massivi bħal BTS. Huma ħanajdlek l-artisti li tara pereżempju, ejja ngħidu l-artisti li jaf kulħadd, Lady Gaga. Jien naf Freddie Mercury, dawn huma l-artisti. Jiena fejn jidħol Ġappun l-iktar però. Li huma mega popolari ġewwa l-Ġappun. Li ammontaw għal dik il-popolarità ta' dawk in-nies l-artisti li għadni kif semmejt. Enti you're comparing ġifieri. I'm comparing. Li daqskemm Lady Gaga hija famuża madwar id-dinja. Dawn l-artisti Ġappuniżi. U Taylor Swift per eżempju. Taylor Swift. Justin Timberlake. Tafala u ħanajlek. Għax bistom darba. Vera, xi ġifieri kif? Ara dak bil-kanzunetta Ġappuniża tiegħek ġol Ġappun. Globalment. U wow. Globalment. Ara, l-ewwel toħroġ fil-Ġappun. Taylor. Hasta la vista. Dak kien hemm grupp minnhom minn daw li ħdim tal-jom jismu Arashi. L-ewwel ħarġuha song minn tiegħi ħarġuha bħala single. Din il-kanzunetta għamlet il-way tagħha fl-album. Imbagħad ħarġu id-double album. Dan id-double album globalment kien hemm waħda mis-songs tiegħi. Globalment bħala sales tela l-ewwel warajna kien hemm l-album ta' Taylor Swift u warajja kien hemm JT, Justin Timberlake, li ovvjament ħadna 3 Grammys tagħha. Le. Inti fi fatt kellek xi 18 number ones?
Le. Ux, le, tingerfex. 26. Sorry! Sissa kellna 26 number one Number most ones. sold albums ġol Ġappun. Ġol Ġappun. Ġol Ġappun. Iġifieri bażikament dak li nagħmel jiena. Nagħmel dak u ovvjament iva. Well done, Hija esperjenza li ġitni bċikka kont naħdem ma' publishing company oħra dak iż-żmien u insertajt qiegħed fil-pre-party tagħhom party kienu għadhom kif jiftħu l-studios, kont qiegħed hemm at the right time, għamilt song ma' wieħed li eżattament dejna naħdmu flimkien jiena u ġodi l-publishing company. Għamilna l-ewwel song għax kombinazzjoni kien hemm l-owner tal-Ġappun kien qiegħed hemmhekk għalinna biex naħdmu u niftakar għamilna din is-song u telat l-ewwel fil-Ġappun. Kienet bih u dawk physical CDs, 133,000 jew 130 xi ħaġa thousand l-ewwel waħda li kelli, telat number one ġol Ġappun. Għadna l-allu aħna. Ara jien qatt ma biħħejt daqshekk albums fajti. Fimt? Ta' Sweden konna biħħejna. Taf x'joġobni minnek. Li inti tagħmel l-affarijiet għax ituk pjaċir. Iva. U ħanajda bl-Ingliż għax mhux qed tiġini bil-Malti. You don't attach any expectations to it. Le. Tamilha minn qalbek. Tamilha vera tik pjaċir. U mbagħad li jiġi merħba bih. Isek mhux tamilha għax irrid li din mbagħad issir hekk u hekk. Tamilha hekk għax għandek vera mħabba lejn dak li tagħmel. U meta jiġi dak il-punt li nibda nara li rridu jsir hekk u hekk u mbagħad insib lil-mara tiegħi. Fil-fatt taqt nagħlaq naqra biha, ġbaqanna ftit minuti. Insib lil-mara tiegħi li terġa' tniżilni lura fid-dinja u tgħid li tinsix li inti bit-talent tiegħek irnexxielek tagħmel hekk u hekk. Hawn min qed ibagħti ħafna biex jasal u inti irnexxielek tasal, ġifieri ħuda step by step l-affari. U il-rock tiegħi il-mara. Li iġġalni nibqa' dejjem kif jiena wkoll. Kemm ilek miżżewweġ issa? Issa miżżewġin ilna mill-Diċembru li għadda, 8 months. 8 months. 8 xhur ilna. Malna flimkien 5 snin. Għajna fil-birthday tagħha. Qed ngħidlek kemm tal-ġen. Dik ħanajdlek jiena nemmen li l-omna tnejn li aħna laqqawna u kellha tgħaddi minn ħafna. Imma il-willpower li għandha Marija u l-imħabba li turini Marija lili ovvjament hija reċiproka. Imma l-imħabba li turini hija mħabba li jien mhux għax kont naraħħa f'ommi, mhux għax imħabba ta' imma hija dik it-tip ta' mħabba li ma ssibix kullimkien. Taf kif? Anka bħarsa tinduna li tħobbok. U dik hija l-isbaħ ħaġa. U l-isbaħ ħaġa li nqum magħha kuljum tgħidli how cheesy. Imma għax meta tgħaddi. Tapprezza. Meta tgħaddi minn ċerta affarijiet, tapprezza meta ssib il xi ħadd li verament jixtieqlek il-ġid. U jħobbok. U jħobbok verament, ġenwinament iħobbok. U ġieli naraħħa jkollha ġranet li ma jkunux mizbieħ per eżempju, imma tiġi d-dar. U ovvjament jiena nipprova nagħmel li per eżempju nsajjar u nagħmel u Ma dekx taħar u imma likel. Issa xi darba nsajjarlek tkun ta' xi darba jgħanna u niġi ta' Le, dak tallimt minnu. Imma kif taqbad tajt. Dejjem titgħallem fil-ħajja, plus li nirringrazzja Alla li ltqajna għax at the end of each story, ma dejjem sabiħ li kollok il-xaħat li jkun hemm għalik. U llum il-ġurnata fuq dan biex nagħmel recap ta' kollox, missieri hija hemm ukoll għalija. Imma l-mara tiegħi hekk hija xi ħaġa hekk taf kif. Meta ngħid hekk jien hekk, ma għax ma nsibx kliem tant kemm inkun irid ngħid kelma sabiħa fuqha. M'hemmx kelma, naħseb għadhom ma vvintawx dik il-kelma li ngħidha. Mhux biċċajt qed ngħidlek, tant kemm tal-ġen. Proset. Jiena vera nawguralkom. Thank you. L-imħabba kollha tad-dinja.
U vera grazzi, Kevin, li qsamt da kollu mana, għax għatlek jena li nixtieq nkunu nafu naqra iktar il-viċina naħseb. Anke min jarak japprezzak iktar illum il-ġurnata, għax ma jarax biss. Dak Kevin li rebaħ Pop Idol, Kevin li kanta, Kevin li għadda minn ħafna dbatija. Imma Grazzi li. sors ta' inspirazzjoni għal ħafna nies, Kevin. Grazzi. Proset. U ġili batu li nies ukoll ta' jgħidu li pereżempju għax niddaq nkellmek intu għadux tiddejqu tkellmuni. Aħna lek nidru fit-television ukoll li kieku sibċu għal ieħor. Eżatt. Ġifieri jekk tu tkun tkellmuni jiena gost nieħu. Grazzi lilek, Mel. Grazzi ħafna. Mela. Jina li kandi fwiħa, Ara. tajjeb, ta' Banderas di Icon, grazzi lil Taġbix Perfumery. Grazzi. Għandi u koll għal-Valletta Glass, naħseb toġoba l-Marija di. Żgur. Tajjeb, għampoġġo ħer. Illallu. Tajjeb. Wow. All right, Marija, toġbok. Tiddeċidi fl-imkamra ħat poġġija. Illallu, how nice. Thank you. U għandi għawek trattament. Grazzi. Oh, ejja. Majoka. Għax press li bizzi ħafna. Taf kif għandek daw il-60 minuta, whatever, ta' Thank you, trattament. Mur hu pjaċir. Grazzi ħafna. Uħu l-Marija miħa. Definitivament. Grazzi mill-qalb. Thank you, Thank you, Kevin, Lili. ħat ħafna pjaċir nitkellem miegħek, Thank you. ħafna. U vera nawguralek. Aħjar. Thank Grazzi. you. Grazzi lilek. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja l-sponsors personali tiegħi lil Gabi Vella għal makeup, il-Hair by Ellison, il-Morgan għal ħwejjeġ u Luxonas Asset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġjub lilkom minn Majoka Spas, Dacia Malta, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass, Pizza Hut, Ferrara Casa, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi,